Tlesta restawr tal-fuq minn 30 km ta' ħitan ta' sejjieħ madwar il-Gżira Awċija. Ir-restawr u l-bini mill-ġdid ta' ħitan ta' sejjieħ saru mid-Direttorat Eko Għawdex fiħdan il-Ministeru għal Għawdex huma iffinanzjati minn fondi Ewropej li laħqu aktar minn 10 miljun euro. B'dan il-proġett li beda madwar sentejlu u inkluda wkoll total ta' madwar 40 triq b'diversi xogħlijiet estensivi ta' bini mill-ġdid ta' ħitan ta' sejjieħ. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri spjega li l-kilometri ta' ħitan ta' sejjieħ li ma' żmien kienu iġġarfu u li kienu qegħdin fi stat ħażin ġew irrestawrati u mibnija mill-ġdid. Għalli l-Gvern kommess li jibqa' dej bil-ħidma tiegħu biex ikompli jwettaq aktar proġetti f'Għawdex. Proġett li propju l-iskop ewlieni tiegħu huwa li tiġi protetta il-ħamrija u l-iliqi tagħna, però apparti minn hekk żgur li dan huwa proġett li qed isebbaħ b'mod dirett it-toroq rurali madwar il-Gżira Awċija għaldaqstant ukoll qiegħed ukoll jagħti valur u prodott aħjar lil Għawdex bħala gżira dak kollha propju li jżuruna ovvjament ikunu qegħdin iduru madwar din il-gżira. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet qal li ġew investiti 10 miljun euro mill-Fond Agrikolu Ewropew għall-iżvilupp rurali biex ġew irranġati dawn il-kilometri ta' ħitan ta' sejjieħ. Proġett illi mhux biss jara li se nipproteġu l-bdiewa tagħna u l-għelieqi tagħhom, imma wkoll se nkomplu nkattru dik li hija l-kultura u tradizzjoni tagħna da daw il-ħitan fantastiċi tas sejjieħ biex inkomplu gawduhom ukoll bħala poplu Malti u Għawċi.